صالحتي توليدك ضيفي وما طفنا بتبيض روح صابيش نيشو عليه صافي. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis hu tirewnet nixtieqilkom l-għodwa tajba. Illum huwa jum speċjali għalina hawn f'Malta nagħmlu t-tifkira devozzjonali ta' Omna Marija tad-Duluri u x'hekk ejjew nitolbu l-mulejjen kif se nibdew issa kallajlit il-ħadd li ġej, nibdew il-ġimgħa mqazza l-iktar ġimgħa importanti għall-fidi tagħna eżis ħuti. Ejjew nitolbuh il-mulejjenna ħanidħlu dejjem aktar fil-fond ta' dan il-misteru tal-għaġeb tal-imħabba tal-Alla għalina. Alla li ma ħafiriex, ma ħelisiex lill-Ibnu stess imma taħ għalina l-koll. U waqt li Ġesu kien qed jagħmel l-offerta tiegħu nnifsu fuq is-salib, ma ġenb is-salib tiegħu kellu l-Ommu Marija. Wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu kien hemm ommu u x'hekk. L-Evanġelista Ġwanni ma rridx jgħidilna sempliċement li Omna Marija kienet bil-wieqfa, imma kien qed jgħidilna li Omna Marija fid-dururi tagħha baqgħet iżżomm sod fil-fidi tagħha, baqgħet temmen l-Alla huwa mħabba, baqgħet temmen li minn din it-traġedja ta' bina l-innoċenti li qed imut l-aktar mewt ħarxa, Alla kapaċi joħroġ ħafna grazzja u ħafna barka kif fil-faġġar eżis ħuti. Ejjew għalhekk nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà nitolbu l-Mulej jaħfrinna biex hekk ta' bilħaq nilqgħu il-grazzja tal-Alla, il-kelma tiegħu u l-ġisem u d-demm imqaddes tiegħu. Fiskiet nitolbuh jaħfrinna. Int li tiftaħ dirajk lill-midinbejn u taħfrilhom mulej ħniena. Int ir-raj it-tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmur tfittex il-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal membri kollha mejtejn u għall-intenzjoni tal-familja Grima. Nitolbu. Aħfer mulej il-ħtijiet tal-poplu tiegħek u fit-tieba tiegħek għat-talb tal-Verġni Mqazza Marija Tagħna ħolna minn kun il-brejt ta' dnub li fih waqajna ta' bnedmin dgħajfa li aħna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktieb tal-profeta Ġeremija. Ma nismax ħlief taqsis il-kotra, biża madwari kollu. Ixluħ, ħanixluħ, jajtu saħansitra ħbibi kollha, ifittxu il-qerda tiegħi. Għandu mnejn jitqarraq u nelbuh, ta' kollox nitħallsu minnu. Il-mulej miegħi bħal raġel qalbini, għalhekk dawk li jagħmlu għalija jotru ma jagħmlu xejn, jitħawdu bisħieħ għax ħsiebhom ma jseħħx, għajpa lihom li ma jintesa' qatt. Int mulej tal-eżerċti li tġarrab il-ġust, li tara il-ġewwieni u l-qalb, ħallini nara l-vendetta tiegħek kontrihom għax fidejk ħallejt il-kawża tiegħi. Għannu lill-mulej, faħru lill-mulej għaliex ħajjet l-imsejken ħelisa minit il-ħżina. Il-kelma tal-mulej. Fil-em tiegħi lill-mulej sejjaħt u semani. Fil-em tiegħi lill-mulej sejjaħt u semani. Inħobbok mulej qawwa tiegħi, il-mulej blata tiegħi, fortizza u ħellies tiegħi.
fil-hemm tiegħi lill-mulej sejjaħt u semani. Alla tiegħi sur tal-ken tiegħi u tarka tiegħi, qawwa tas-salvazzjoni tiegħi u ken tiegħi. Insejjaħ il-mulej li ju ta' min ifaħru u nkun meħlus mill-edewwa tiegħi. Il-mulej sejjaħt u semani. Imwieġ tal-mewt ħakmuni, widien tal-biża werbruni, ħbula tal-imwiet dawruni, ġbiek tal-mewt inqaleb fuqi. Fil-hemm tiegħi il-mulej fil-hemm tiegħi lill-mulej sejjaħt, tlabt il-għajnuna ta' Alla tiegħi u sama leħni mit-tempju tiegħu, f'udneħ waslet il-għajta tiegħi. Jekk joġobkom umu bil-wifqa s-sekwenza. Wieqfa kienet imbikkija l-om ħdejn bina fid-dbatija fuq salib imdendel. Ta' din l-om mill-qalb maqsuma, f'dak l-imrar bluġieħ mitmuma, nifet sejf in-niket. Kemm dbatija f'qalb muġuwa li madwejjaq li jifnuha ħasset l-om imbirka. X'weġġa ġarbet u x'kefrija meta ratu fid-dbatija l-om lil-bina Alla. Qalb kull bniedem tħoss għalija lill-om Kristu u jibkija x'ħin jara f'dil-ħasra. Min ma jħoss id-dwejjaq tagħha lill-om Kristu u tibkija x'ħin tara f'dil-ħasra. Min ma jħoss id-dwejjaq tagħha x'ħin ta' Kristu l-om jilmaħħa fin-niket ma' bina. Għadnu biet ta' ġensu ħati lil Ġesu ratu jbati taħt iswat blaħnina. Rat lil-bina u baqet miegħu f'dak l-imrar tal-mewta tiegħu waqt li ħarġet ruħu. U għajn ta' mħabba għalija ġelni nħoss dik id-dbatija biex jien nibki miegħek. Kebbes f'qalbi nar ta' mħabba u tħallija qatt tittabba imħabbti għal Kristu. Qaddisa isma talbi dawk il-pjagi qiegħed li f'qalbi tibnek Ġesu msallab. Aqsam miegħi d-dbatija għal Ġesu li mħabba fija xerred demmu kollu. Ħdejn Ġesu nibki dnubieti, fis-salib nara ħtijieti sakemm ngħix dil-ħajja. Kemm nixtieq nibqa' miegħek mas-salib u fid-dmuħ tiegħek nissieħeb minn qalbi. Meta jmut il-ġisem tagħna għamel int li r-ruħ tistana b'dawl u sebħ il-ġenna. Amen. Gloria u tifħir lilek Kristu, Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Gloria u tifħir lilek Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien il-Lut reġqu qabdu l-ġebel biex iħaġġru lil Ġesu. Imma Ġesu qalilhom: kien hemm ħafna mejjel tajba li jiena wrejtkom mingħand il-Missier. Qal li ma hemm minnhom tridu tħaġġruni? Weġbuh il-Lut: mhux għal xi jagħmel tajjeb irridu nħaġruk, iżda minħabba d-dawwa li dajt, għax int li m'intix ħlief bniedem qiegħed tagħmel lilek innifsek Alla. Qalilhom Ġesu: fil-liġi tagħkom ma hemmx miktub jiena għedt intom Allat. Issa jekk il-liġi ssejjaħ Allat lil dawk li waslitilhom il-kelma ta' Alla u l-Iskrittura ma tistax titħassar, mela lili li l-Missier ikkonsagrani u batni fid-dinja kif tgħiduli qiegħed tidej għax għedtilkom li jien bin Alla? Jekk jien m'iniex nagħmel l-emejjel ta' missieri temnuni, imma jekk qiegħed nagħmilhom jekk ma temnux lili għall-inqas emnu l-emejjel biex tkunu tafu u tarfu li l-Missier huwa fija u jiena fil-Missier.
Għal darb'oħra fiċċew li jaqbduh, mhu ħarbilhom minn taħt idejhom. U raġa' mar in-naħa l-oħra tal-Ġordan fejn qabel kien hemm Ġwanni jgħammet u baqa' hemm. Kienu ħafna dawk li marru ħdeh u qalu Ġwanni ma għamel ebda sinjal, imma kollu minnu kull ma qal Ġwanni fuq dan il-bniedem, u hemmhekk ħafna emmnu fih. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Fl-Evanġelju tal-lum eżis ħuti kif rajna il-Lowt għal verità li qalilhom Ġesu qabdu l-ġebel biex iħaġġruh. Quddiem din il-verità aħna se nagħmlu. Din id-deċiżjoni fundamentali tittieħed ukoll minn kull wieħed u waħda minnha. Il-bniedem tal-lum mhux jaqbad il-ġebel kontra Ġesu, però ħafna għażlu li jwarbuh lil Ġesu. Ħafna għażlu li Ġesu għalihom dak li qal jew dak li ma qalx mhuwiex importanti. Int se tagħmel, jien se nagħmel eżis ħuti. Quddiem il-verità li Ġesu qed jgħidilna li huwa Alla magħmul bniedem, li huwa sa jsalva lill-bniedem, quddiem din il-verità li għalija Ġesu mhu se jieħu xejn ħlief il-mewt, x'interess kellu Ġesu li jieħu l-mewt għall-verità jew għal xi ħaġa li ma kienx vera, kieku ma kienx veru eżis ħuti. Ġesu kien lest li jbagħti u jmut għal din il-verità li huwa Alla magħmul bniedem u mibgħut mill-missier biex jisalva lill-bnedmin kollha eżis ħuti. U għalhekk aħna llum nitfgħu ħarsitna fuq l-tagħna tas-sema li tant kienet qrib ta' Ġesu fil-mumenti kollha ta' ħajtu u x'hekk. U baqgħet wieqfa taħt is-salib ta' Ġesu anke fil-mumenti l-aktar diffiċli. Baqgħet temmen li Alla ma abbandunax lil-bina. U kemm importanti eżis ħuti li aħna wkoll fil-mumenti tat-toqol tagħna inħossuna qrib Marija. Inħossuna li Alla ma jabbandunaniex, li Omna Marija qrib tagħna. Hekk xi drabi nisma' lil xi ħadd forsi li jħossu ħati għaliex forsi fid-tbatija tiegħu gerger ma' Ġesu, ilmenta ma' Ġesu. Mhuwiex dak id-dnub ta' Ġesu wkoll fuq is-salib lil Alla qallu Alla tiegħi għaliex abbandunajtni. Mbagħad qallu fidejk nerħi ruħi. U xi drabi dik il-karba toħroġ minn fomna wkoll naturali. Sakemm aħna dil karba tkun għalina talba nagħmluha ma' Ġesu u lil Ġesu hija xi ħaġa anzi qawwija li nersqu lejh fid-tbatijiet tagħna. L-iktar li tkun problema, ssir problema eżis ħuti, meta forsi kif jagħmlu ħafna lil Ġesu nagħtuh darna, nabbandunawh għax naħsbu li telaqna. U allura minflok nitilqu aħna. Ma jkunx telaqna hu, nitilqu aħna. Eżis ħuti tbatija għall-prova tal-fidi tagħna, tas-salib u għall-prova ta' x'fidi għandna. Il-bniedem ta' fidi fid-tbatija jersa iżjed lejn il-mulej. Il-bniedem li l-fidi tiegħu mibnija fuq ir-ramel waqt it-tbatija waqt is-salib jitbiet mill-mulej. U għalhekk illum rridu nagħmlu għażla jiena u int. Jiena bħal Marija fis-salib tiegħi ħanibqa' wieqaf, jew bħal dik id-dar mibnija fuq ir-ramel li xejn jiġi l-mewġ tal-ħajja tiġġarraf u kbira tkun il-qerda tagħha. Illum issa jiena u int rridu nagħmlu din deċiżjoni importanti. Umu bil-wieqfa jogħġobkom. Ħuti Jeżis, Kristu tabba f'ġismu bid-dnubietna sa fuq il-għowda tas-salib biex aħna mmutu għad-dnub u ngħixu għall-ġustizzja. Inroddulu ħajr għax fil-ġrieħi tiegħu sibna l-fejqan tagħna u ngħidulu mulej tiġi saltnatek u l-ġustizzja tiegħek. Mulej tiġi saltnatek għall-Knisja fl-artijiet tal-missjoni u għall-missjonarji tagħna
biex tagħti xhieda kuraġġjuża tal-Evanġelju tal-ħelsien lil foqra u l-batuti. Nitolbu mulej tiġi saltnatek u l-ġustizzja tiegħek. Għal bnedmin kollha li jsofru moħqrija u inġustizzja u ma għandhomx min jaqbes għalihom. Nitolbu mulej tiġi saltnatek u l-ġustizzja tiegħek. Għal ħutna li huma l-siera tal-vizzju tad-da biex isibu kuraġġ u appoġġ fl-isforzi tagħhom ħalli ma joffendux lilek. Nitolbu mulej tiġi saltnatek u l-ġustizzja tiegħek. Għalina biex ma nkunux kaġun ta' tbatija bl-atteġġjamenti tagħna mal-proxmu. Nitolbu mulej tiġi saltnatek u l-ġustizzja tiegħek. F'dan il-mument niftakru li ħafna fost ħutna qegħdin ikunu letteralment fuq is-salib ma' Ġesu. Dawk kollha li qed ibatu nitolbu bil-qalb għalihom, dawk li qed ibatu f'pajjiżi fejn hemm il-gwerer, l-Ukrajina u pajjiżi oħra. Dawk li qegħdin ibatu fuq is-sodda tal-mart, jew mart mentali, jew dbatijiet oħra. Ejjew ma nħalluhomx iħossuhom waħedhom. Hemm dbatija li Alla ma jridiex iżis ħuti ta' id-dbatija ta' min ibati waħdu lonely fid-dbatija. Hekk il-mulej jridna nkunu komunità li nħobbu lil xulxejn u nsostnu bl-imħabba tagħna lil min qed ibati. Minn hawnhekk insellem lil tant ħutna, anzjani, morda, persuni b'diżabilità, dawk li għandhom xi kundizzjonijiet mentali, dawk li bħalissa forsi qed iħossuhom fuq is-salib ma' Ġesu. Jalla iħossu lil Marija u jieqfa' ħdejhom u l-komunità nisranija li ssostnihom b'kull mod li tista'. Ejjew fi skiet lil mulej noffrulu t-talba personali tagħna. Ħen mulej għal uljiedek u ħlisom minnu qas ta' fidi fil-qawwa tiegħek li s-salva, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u nbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina Alla ħanejn li jkun dejjem jistħoqilna naqdu kif jixraq lill-altar tiegħek biex bis-sem li nieħdu minnu neqilgħu is-salvazzjoni tagħna bi Kristu sirna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej, missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sarħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisejn kollha tiegħek infaħruk
u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, mbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej, int lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, salvana ent, o salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mo speċjali llum nitolbu għal-mejtin kollha tal-familja Grima. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Om Alla u Om tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex f'tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi.
la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jint trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarblu bihom għal ħajja ta' dejjem. Jekk hawn xi ministru straordinarju ta' tqarbejn li jista' jgħin fit tqarbin nitlobkom jiġi hawnhekk. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Ħaruf Talla. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha, ħelin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Tidħol taħt is-safti. Ġesu ta' Kristu. Kieġobkom it-qarbejn sa nibda minn dan il-ġemp imbagħad niġi fin-nofs, imbagħad niġi fuq il-ġemp ieħor. O Ġesu tal-akbar ħnina, isma' qalbi kun ħanin. Soba kbira b'qalbi milikitha għal dnubieti wiskefin. Ħenna li, ja ħenna lina, o Ġesu, skur qatt ma nsini, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Twissietek kollha meħabba, baħar dija ta' kull ġid. Taħt riġlejjar tistal kieku, ma konċ tiegħi tissir. Ħenna li, ja ħenna liha, o Ġesu, skur qatt ma nsini, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Lilek għajn talena kollha, sita kollox jinwarrab. Biex jaħasra jissir fruħa, flok tjubitek jinġarrab. Ħenna lija, ħenna liha, o Ġesu, skur qatt ma nsini, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha
Alla tiegħi sammartek qalb miskif rama salit waqt li jinti għajdi sommi qalbek bozzat ħabib henna liha o Ġesu skur qatt ma nżid iżda nħobbok qalbi kollha ħajti kollha jiena lil. Neżajt bil-ġmiel u l-majestra baxxejt rasek b'umiltà min dawk stess soffrejt il-attu tant ħabbejthom fuqek stess dubit irfajt meta mitu irxuxtajt jivassal tanin hemm fuq l-art fis-sema min qalbi rrid irqimek u mulej bimħabti rrid irqimek u feddej għal dejjem ta' dejjem nibqa' nħobbok u għalija mittint waħdek biss ħajtek ħajt biex lili biss leħni nolli lejk Ġesu irrid irqimek. Eżajt bil-ġmiel u l-majestra baxxejt rasek b'umiltà min daw stess soffrejt iħlaqtu tant ħabbejthom fuqek stess dubit irfajt meta bittu irxuxtajt jibħassar tanin hemm fuq l-art fis-sema min qalbi rrid irqimek u mulej bimħabti rrid irqimek u feddej għal dejjem ta' dejjem nibqa' nħobbok u għalija mittint waħdek biss ħajtek ħajt biex lili biss leħni nolli lejk Ġesu irrid Eżis ħuti kemm kellu raġun il-qaddis tagħna San Ġorġ Preka li l-Ġesu msallab kien isejjaħlu l-ktieb il-kbejr dak il-ktieb li jgħallimna dak li l-ebda ktieb ma jista' jgħallimna jgħallimna t-tagħlim tal-ħajja jgħallimna kif inġibu ruħna quddiem is-salib jgħallimna li Alluwa dejjem magħna jew nqumu bil-wieqfa nitfgħu ħarsetna fuq Ġesu msallab u nsellmulu bil-qalb nadurawk o Ġesu u nberkuk nadurawk o Ġesu u nberkuk nadurawk o Ġesu u nberkuk nitolbu it-qarbina li għamilna mulej tħarisna bla qiegħda minn kull tiġrib u tbedna dejjem minn kull ħsara bi Kristu Siedna. Nagħmlilkom appell għat-talba tar-Rużarju, mod speċjali f'dan il-jum. Ekku, it-talba tar-Rużarju sabiħ immens hawnhekk fis-santwarju ngħiduh kull jum hekk nibdew nesponu xi 10 minuti tlieta qabel is-sitta u fis-sitta ngħidu t-talba tar-Rużarju min jixtieq jingħaqad magħna. Ikun mument sabiħ ħafna, t-talba tar-Rużarju għażiża wisq. Hemm bżonn nerġgħu niskopru sbuħija tagħha llum il-ġurnata tad-Duluri, nħeġġiġkom għejdu din it-talba, offruha għall-familji tagħkom, offruha għall-pajjiżna, offruha għal dawk li ma mbedin mill-mulej biex ilejt ikun ta' grazzja hekk jilqgħu il-grazzja t'Alla u jiftħu qalbhom għal Ġesu. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.
kienet imlikiha l-om dejn bina fid-batniha fuq salib imdellel tagħti l-om il-qalb maqsuma dak l-imrar bluġieħ mitruħa ifet sejf il-likmet kem dbatiha f'qalb uġuħa li madweja rifniha ħasset l-om jimbirka meta jmut il-ġisem tagħna